Għala jgħat abbord il-jott Janissah u għet mill-diversi jott Maltin li seħdu sem f'din l-edizzjoni ta' Rolex Middle Sea Race 2021 ħdejja Mario Debono, owner ta' Janissah, skipper, Rear Commodore, b'esperjenza kbira fuq il-bahar, però anke fuq l-art fit-mexxija tar Royal Malta Yacht Club. Lodu tajba u grazzi tal-li lqajtna abbord il-jott tiegħek. Pjaċir tiegħi. Mela Mario, Janissah jina bdew, kemm ilu għandek dan il-jott? Dara, ilu għandna minn 2013, huwa jott ta' 2009, ġano, u għed mill-aħħar l-inbena ta' dal-model, San Odyssey 45, ġibnih mill-Italja, ġibnih, konna grupp ta' ħbib li bażikament ġibnih u ħadna gost bih ħana u niżlin, minnu fih interessani mhux biex nikkrużjaw biss imma anke nirrejsjaw u għandni nirrejsjaw bl-istess grupp ta' ħbieb li għamilna l-ewwel tiġrija flimkien kwa pressa poko baqgħu l-istess u hija jgħod b'saħħtu mhuwiex jgħod tat-tiġrija. Li mhux racer laqas li ġer in-between. Le in-between. Tifhem mhuwiex jgħod tat-tiġrija sewwa it's an in-between. Naħseb li aħna ġifiri ħana jidu hekk fil-ġargon tagħna huwa we are Corinthians. Ġifiri il-Corinthian huwa dak l-individwu li mhux qiegħed hemm biex jirrejsa, però qiegħed hemm biex jieħu parti. Sewwa mhux biex jirrejsa biss biex jieħu parti wkoll u jispera li jipplejsja. Mela jiena ddaħħalna ftit un punt ftit bil-qiegħda x'jiena kif diġatlek il-baħar ma tantx la folja din marbut mal-pontun il-baħar ma tantx huwa. Ma tantx ħabib tiegħek. Il-forti tiegħi. Mela spjegana daqsxejn it-tul ta' dan ta' dan il-jott u x'qed naraw l-ispazju hawnhekk ovvjament qed naraw is-sult fejn tpoġġi inti. Jiena mpoġġi hemmhekk ġeneralment, skont id-data kif tkun maqluba għandha żewġ helms sewwa. Jiġifieri biex inti tkun se tara s-sejl aħjar, inti mhix għax is-sejl hemm teknika fuq is-sejl, jiġifieri s-sejl għandu tittara x-shape, tittara kif qed jieħdu r-riħ, tittara l-islot bejn is-sejl ta' qudiem u s-sejl ta' wara, jiġifieri hemm teknika partikolari. Allura il-helmsman, jew inkella l-kaptan, il-helmsman, qed tifhem mhux se nkun qed nieħelmi l-ħin kollox ovvjament tiġrija ta' sitt tiem, ħames tiem tittorqod, sewwa allura jiddependi fuq l-imnaħa tittoqgħod. Importanti ngħid ukoll jiġifieri li l-cockpit huwa cockpit sikur, il-crew ħajoqgħodaw. Qed tifhem, ovvjament meta r-riħ ma jkunx qawwi jew inkella jkun hemm bżonn il-wejt, il-crew jmur kollu fuq in-naħa jew fuq oħra li rajtuhom naħseb. Qed naraw lek dawn il-ħbula mhumiex tibati politi hemm raġuni għaliex il-biraħ kontu training, Mario. Il-biraħ konna training, il-ħbula qegħdin stivati hekk għax ix-xarbu. Ovvjament u nispera li jinxfu. Ovvjament qabel ma jmur għat-tiġrej għalaw kollha imorru fil-washing machine, fuq qegħna washing machine qed tifhem biex tlaħħalhom mill-melħ għax inkella jiġu bsin. X'tista' tgħid din iktar fuq id-dajsa tiegħek innifisha għandkom l-ewwel klassi ħad tkunu x'hekk ħtorġu. Aħna nkunu f'class 6 u probabbli nkunu fl-ewwel start. L-ewwel start huwa start importanti. Għaliex dal-istart ħankunu qegħdin nikkompetu ma' dajjes tal-klassi tagħna u forsi daqsxejn aħjar minnha forsi mhux daqshekk, però ħankunu noħorġu mill-ewwel. Ovvjament bħala kru qegħdin 10, u qed mill-kru tiegħi jataw diġà li huwa Matthew Xikluna. Matthew ma nafx naħseb għamel il-Middle Sea Race kollha minn dok il 15-il sena. Wieħed mill-iktar veterani. Ejja npoġġu ftit, Mario. U nitkellmu s-sala ħanpoġġu aħna. Ħan nitkellmu fuq is-serħan. Sewa. Tista' tispjegali kif tiftehmu x-shift bejnietkom ta' tkunu 10 onboard. Kif tqasmu l-ħin? Għax hemm element ta' strapazz fit-tiġrija. L-irqat huwa importanti ħafna. Jiġifieri li aħna norqdu sew biex nistrieħu huwa importanti. Ovvjament ħankunu four on four off, jiġifieri erba' sigħat fuq id-dekk u erba' sigħat tistrieħu ninqasbu. Ovvjament titaħseb fuq kollox. Jiġifieri ħajkun hemm min qed jistrieħ, ħajkun hemm min qed jiservi l-ikel, ħajkun hemm min joqgħod attent biex għan-navigation u jara daqsxejn ir-riħ, jiġifieri ħajkonna computers on board biex aħna nkunu nistgħu nippredikjaw kemm jista' jkun ir-riħ, qed tifhem? Għax inti l-importanti mhux biss li ttellaq, l-importanti li ttellaq b'mod sikur. Safety is important. Għax is-safety jiddependi ħafna kemm il-crew jistrih, kemm il-crew ikun sharp, kemm il-crew ikun moħħu hemm
u kemm il-crew jkun moħħu jiġifieri fuq dak li qed jagħmel għax tittoqgħod attent. Jiġifieri that this is dirja veru tiġrija burdjar, però sailing is not a joke. Jiġifieri meta tkun hemm barra jkollok mewġ kbir, ma tistax tieħu chances. L-ironija li inti familja ta' baħħara t-tifel tijak ilu koll, ja baħħaj promu se jikum jak, f-difnit dajsa, fejħaj kum t-tifel tijrija? T-tifel tijaj ilu jissajlja minn dukellu 11 sena, jo, għalek iktar, nqas minn 9 snin, ġifir dajem ħab l-sport, ħaj jissajlja mal Jarhead Young Sailors Foundation, li hija fondazzjoni li mhux biss tallem it-tfal jissejljaw, pero u koll tal-lem it-tfal zvantagġati jissejljaw, mxed najd l-tifel tijaj zvantagġati u xaġa pal din, imma id-di l-fundazzjoni għed tamil xol kbir f'dal-pajis. Il-Yacht Clubs kolla, il-Yacht, il-ġviri aħna, il-Royal Malta Yacht Club, il-Vikings, sewa, nalmu t-tfal, sailing huwa importanti, itik disciplina, itik focus, u l-lum, fim li tkun barra fuq dajsa, aħjar tifel li qiegħed fuq dajsa jew tifla għax għandna tfal għandna tfajliet nisa wkoll, jiġifieri għandna tfajliet nisa tajbin ħafna. Aħjar tkun hemm barra tifhem u tgawdi u tara x'inti tagħmel, tifhem u tibbordja milli tintefa tilgħab il-PlayStation u toqgħod ġewwa. Jiġifieri dan huwa sport san, hemm żviluppi kbar li ġejjin, jiġifieri għax jiġifieri anke l-Yachting Malta qed jgħinu ħafna lill-isport. U anke il-Ministeru tal-Infrastruttura tal-taħtu jaqgħodin Malta, jiġifieri importanti li dilajnu qed tibqa' għaddejja. Nawgurawlek Mario, nawgurawlek suċċess fit-tiġrija, nawgurawlek li ġġib id-dajsa lura fl-intjer tagħha u anke ovvjament il-kru kollu sejf u nawgurawlek li r-riżultat li tiksbu jkun wieħed sodisfaċenti. Grazzi ħafna. Thank you.